Fil-jiem li ġejjin il-Gvern ser jagħmel talba formali biex pajjiżna jingħata 60 miljun euro minn dak li hemm allokata għal Malta mill-Pjan ta' Rkupru u Reżiljenza tal-Unjoni Ewropea. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet waqt konferenza organizzata mir-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Is-Segretarju Parlamentari Bonnet qal li pajjiżna laħaq b'suċċess il-miri kollha li kellu jilħaq sal-aħħar tas-sena li għaddiet b'rabta mal-Pjan ta' Rkupru u Reżiljenza. U għalhekk jinsab f'pożizzjoni li jitlob għall-ewwel 60 miljun euro minn dan il-pjan. Mill-Pjan ta' Rkupru pajjiżna diġà ngħata 41 miljun euro bħala finanzjament minn qabel. Din is-sena għandna 38 target ieħor illi qegħdin fit-triq it-tajba biex nilħquhom kollha u bħala gvern kommessi li dan il-pjan li nemmnu ħafna fih huwa pjan illi se jara l-ekonomija tagħna wara l-pandemija tieħu dik l-ispinta il fuq inkomplu nwettqu. Chris Bonnet spjega li b'riżultat ta' tkabbir ekonomiku b'saħħtu li pajjiżna kellu matul is-sena li għaddiet ser ikun hemm reviżjoni fuq l-ammont ta' fondi li Malta ser tkun qed tirċievi taħt il-pjan ta' Rkupru. Fl-ewwel 3 xhur tas-sena l-ekonomija Maltija kibret b'7.6% u skont rapport tal-Kummissjoni Ewropea, is-sena li ġejja Malta ser ikollha t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari spjega kif bħalissa dejja ħidma biex jiġi elevat li ma' proġetti li kellhom isiru mill-Pjan ta' Rkupru għandhom isiru xorta waħda. Iżda mill-pakkett finanzjarju ta' fondi Ewropej ta' 2.2 biljun euro għal perjodu bejn l-2021 u l-2027. Dan huwa l-akbar pakkett ta' fondi li qagħad innegozja il-Gvern Malti. Il-Pjan ta' Rkupru u Reżiljenza ta' Malta li ġie deskritt mill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen bħala l-aktar wieħed li jirrispetta l-ambjent ikopri 6 oqsma, inkluż it-trasport sostenibbli, l-ekonomija ċirkulari, l-enerġija nadifa u l-effiċjenza enerġetika fil-bini, it-trasformazzjoni diġitali tal-amministrazzjoni pubblika u tas-sistema legali, proġetti mirati lejn is-setturi tas-saħħa u tal-edukazzjoni kif ukoll riformi istituzzjonali. Il-pjan jiddedika 54% tal-allokazzjoni totali tiegħu għal miżuri li appoġġjaw l-objettivi klimatiċi u 26% għal miżuri li appoġġjaw it-tranzizzjoni diġitali. Għawdex ser jibbenefika wkoll minn dan il-pjan bieħed mill-proġetti jkun il-qalba l-enerġija nadifa fl-iskola primarja tan-Nadur.